L-1000 proposta tal-Partit Laburista fil-manifest elettorali irridhom isiru 1000 kisba għal pajjiż. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika f'Bormla imtella miż-żgħażagħ Laburisti bit-tema Together We Are. Attività li għali attendew mijiet ta' żgħażagħ li kellhom iċ-ċans jintervjenu u jsaqsu lill-Prim Ministru. Il-mexxej Laburista appella sabiex dawk li għadhom ma ġabrux il-vot tagħhom imorru jiġbruh. Iżda fuq kollox appella wkoll sabiex kulħadd jikkonvinċi l ħaddieħor li għadu ma jafx se jagħmel fl-elezzjoni ġenerali sabiex jivvota lil Partit Laburista. L-aħna dejjem emment li hija akbar mill-jiena. Waħdi ma jinxejn mingħajrkom. U għalhekk ejja nibqgħu waslu dan il-messaġġ ta' pożittività, dal-messaġġ dwar il-proposti li se jkunu qed joħolqu il-Malta flimkien għal-futur isbaħ, ejja nibqgħu niddialogaw, nitkellmu dwarhom imma hemm bżonn li kulħadd jikkonvinċi lil dawk kollha li forsi għadhom sallum il-ġurnata għadhom ma ddeċidewx dwar se jagħmlu f'dak il-jum tas-26 ta' Marzu, dwar l-importanza illi kulħadd fis-26 ta' Marzu jiddeċiedi dwar x'futur irridu nfasslu għal pajjiżna. Qal kif ix-xogħol tal-aħħar snin b'mod partikolari fi żmien il-pandemija u turja ċara tal-mod kif imexxi Gvern Laburista. Dan kollu ma jistax iseħħ jekk fis-26 ta' Marzu in-nies jiddeċidu li jibqgħu id-dar jew li jekk issa ma jiġbrux il-vot tagħhom u jieħdu l-għażla li jastienu f'dak il-jum. Hija għażla wisq importanti biex dak li jkun jiddeċiedi li jibqa' d-dar. Qegħdin f'mument ta' sfidi ġodda madwar id-dinja li jeħtieġu tmexxija kredibbli u kompetenti. Fl-istess attività tkellmet ukoll mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela fejn semmiet id-drittijiet tal-annimali suġġett ferm għall-qalba. Iżda llum xtaqt naqsam magħkom il-sodisfazzjon tiegħi għal fatt li fuq il-manifest elettorali tagħna hemm 11 proposta dwar settur importanti u għal qalbi ħafna, is-settur tal-ħarsin tal-annimali, illi naf li huma għal qalb ħafna Maltin u Għawċin. U fost il-proposti illi hemm dwar il-ħarsin tal-annimali hemm propju dwar il-għajnuna li se nagħtu ferm akbar lis-santwarji tal-annimali li jagħtu ħafna għajnuna lill-annimali billi jagħtuhom saqaf fuq rashom, jagħtuhom ken, jagħtuhom l-ikel u nagħtu sostenn ukoll lil dawk il-volontira kollha illi jaħdmu bla wafqin biex lil dawn l-annimali jieħdu ħsiebhom. Meta mitluba tiddeskrivi l-kampanja elettorali tal-Partit Laburista sissa, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela qalet kif din kienet waħda tan-nies. Qed inħossuna tajjeb għaliex qed inkunu ħafna fost in-nies, il-kampanja hija fl-aħħar mill-aħħar fuq in-nies, fuq iż-żgħażagħ, fuq l-anzjani, fuq il-poplu Malti u Għawċi. Huwa hija tant esperjenza sabiħa illi qed titlaqgħana man-nies. Nisimgħu l-esperjenzi tagħhom, nies bidejat differenti, iżda kollha brida ċara, brida qawwija illi fi ftit tal-jiem oħra se jagħtu fiduċja biex jagħtu vot lil Malta flimkien.